Google Search. Google Search jew sempliċement Google hija magna ta' tfittix fl-internet, żviluppata minn Google. Hija l-aktar magna ta' tfittix użata madwar id-dinja kollha fuq il-pjattaformi kollha. L-ordni tar-riżultati ta' tfittix ir-ritornati minn Google hija bbażata parzjalment fuq sistema ta' grad ta' priorità insejħa PageRank. Google Search jipprovdi wkoll ħafna għażliet differenti għal tfittxija personalizzata bl-użu ta' simboli biex jinkludu, jeskludu, jispesifikaw jew jeħtieġu ċerta mġieba ta' tfittxija. Google joffri wkoll interattivi speċjalizzati bħal status ta' titjira, traċċar ta' pakketti, prevenzjonijiet ta' temp, munita, konverzjonijiet tal-ħin, definizzjoni tal-kliem, u aktar. It-tiċija ta' Google iżommok fl-arfien dwar affarijiet li huma importanti għalik. Sipi t-tweġibiet malajr, esplora l-interessi tiegħek biex tibqa' aġġornata. Fittex u browzja ħwienet u ristoranti fil-qrib, punteġġi u skedi sportivi live. Informazzjoni fuq films ġodda kif ukoll antiki, videos u stampi, aħbarijiet, informazzjoni dwar l-istoks u aktar. Kull ħaġa li ssib fuq il-web. Tista' tuża tfittxija tal-Google fuq kwalinkwa browsers bħal Microsoft Edge, Google Chrome, Safari, Mozilla Firefox, Opera, etc. Kif tista' tibda tuża il-Google Search? Fuq l-apparat tal-Android huwa diġà installat Google Search normalment ikun fil-home kif qed jidher fil-filmat. Jekk m'għandekx dan b'subajk ibqa' żomm fuq l-istampa fil-home. Għażel widget. Skrolja l-isfel sal-Google. Ibda qafas u mexxi ħalli l-bar tal-Google Search tiġi fuq l-iskrin tiegħek tal-home. Biex tfittex xi ħaġa, miss fuq Google Search u ikteb dak li tixtieq tfittex imbagħad qafas search. Google Search jurik lista ta' websites bl-affarijiet li inti tkun qed tfittex. Jekk trid tipproteġi l-itfal tiegħek jew lin-nepotijiet tiegħek minn kontenut mhux xieraq għalihom, tista' tuża l-magna ta' tfittix għat-tfal bħal Kidrex. Kidrex hija tfittxija divertenti u sikura għat-tfal. Mitfall, it-tfittxijiet Kidrex jenfasizzaw il-paġni tal-web relatati mat-tfal minn madwar id-dinja kollha u huma mħadna minn Google Custom Search u jużaw teknoloġija Google Safe Search. L-screens ta' Google Safe Search għal siti li fihom kontenut sesswali u splicitu jħassruhom mir-riżultati ta' tfittix ta' t-tifel jew it-tifla tiegħek. Il-filter ta' Google juża teknoloġija avvanzata biex jiċċekkjaw kliem, kjavi, frażijiet u URLs. L-ebda filter ma huwa 100% preċiż, iżda Safe Search għandu jelimina l-iktar materjal mhux xieraq. Minn barra Google Safe Search, Kidrex iżomm il-bażi tad-data tagħha stess ta' websites u kliem ewlenin mhux xieraq. Ir-riċerkaturi ta' Kidrex jittestjaw Kidrex kuljum biex jiżguraw li int, it-tifel jew it-tifla tiegħek ikollkom l-aħjar esperjenza tal-web possibbli.